Brillanti Dance, kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Fil-biografija online tiegħu id-deputat nazzjonalista Adrian Delia ftaħar li għal snin twal kien il-konsulent tal-kumpanija Żvediża Skanska. Skanska kienet il-kumpanija inkarigata mill-bini tal-isptar Mater Dei u li kienet responsabbli għal konkos difettus li kien jikkaratterizza partijiet differenti mill-isptar. Fil-fatt fil-2014 ġie skopert il-konkos difettus Mater Dei fi żmien meta l-gvern kien beda bi pjanijiet sabiex jibni żewġ solari fuq l-emerġenza sabiex jiżdiedu sodod fl-isptar. Dak iż-żmien, analiżi tal-binja mill-kumpanija internazzjonali Arup kienet uriet li l-konkrit fil-binja tal-emerġenza ma kienx b'saħħtu biżżejjed biex jiflaħ żewġ solari addizzjonali. B'riżultat ta' dan ġiet stmata l-ispiża ta' 150 miljun euro mit-taxxi tal-poplu biex dan il-konkos jitranġa. Minkejja dan, meta l-Gvern Malti mar biex ifittex lill-kumpanija Żvediża, l-Arbitraġġ Internazzjonali tan-Nazzjonijiet Uniti spiċċa eżonera lil Skanska minħabba rinunzja li kien iffirma Gvern Nazzjonalista sabiex Skanska ma tkunx responsabbli għal difetti li setgħu jinqalgħu fil-bini tal-isptar. Kien il-Gvern ta' Lorenz Gonzi li permezz tal-Fondazzjoni għas-Servizzi Mediċi kien iffirma ftehim li fih ċeda dritt li jfittex lil Skanska f'każ li joħorġu xi difetti fil-proġett tal-Qoroq li kien taħt ir-responsabbiltà tagħha. Waqt li kienet qed tiġi diskussa mozzjoni brabta mal-konċezzjoni ta' tliet sptarijiet fil-Parlament il-ħamis fil-għaxija, il-Prim Ministru Robert Abela għamel aċċenna l dan. Tal-ħabib tiegħi id-deputat Prim Ministru mar biex ifittex lil Skanska ftit ta' snin ilu mhux wisq biex ifittixhom tal-li serqu sfaċċatament il-poplu Malti. Sibna ma' wiċċna klawsola illi kienet tagħti il-ħelsien il-maħfra lil Skanska l dak kollu li naqsu lejh lill-poplu Malti. Immaġinak, Sur President, tiskopri li dil-kumpanija serqet lill-poplu Malti fil-proċess ta' kostruzzjoni u l-Istat, il-Gvern, immexxi mill-Prim Ministru Gonzi tiegħha waiver. Fid-dawl ta' dan il-Prim Ministru espona l-fatt li Adrian Delia kien il-konsulent legali ta' din il-kumpanija. Imma fatt ieħor, Sur President, li ħadd ma semmi hawnhekk min illum qed ipinġi lilu nnifsu bħala id-difensur ta' drittijiet tal-poplu. Skanska f'pajjiżna kellha għal 10 snin sħaħ bniedem li ġewwa Malta kien jagħti u jipproteġi drittijiet tagħha. Ħanejt jipproteġi drittijiet tagħha. Taf min kien, Sur President, jgħid dil-Kamra faċċata tiegħi. Għal 10 snin sħaħ Adrian Delia kien il-konsulent legali ta' Skanska. Ara dakinhar, Sur President, ma ħarqitux qalbu biex jipproteġi l-interessi tal-poplu Malti. 10 snin sħaħ konsulent ta' Skanska. Il-Prim Ministru ma waqaf xawn u kompla jikxef l-ipokrazija tal-Partit Nazzjonalista meta jitkellem dwar il-proġetti fil-qasam tas-saħħa. Mhux se noqgħod ngħid, Sur President, li l-proġett ta' Mater Dei ħa 20 sena biex tlesta, mhux se noqgħod ngħid laqqas illi meta tlesta irrealizzaw li kien żgħir wisq għal pajjiżna u ma kienx idoneju għal bżonnijiet illi għandu il-pajjiż. Fil-Parlament il-Prim Ministru Robert Abela għamel ukoll naċċenna r-rapport tal-Awditur Ġenerali li kien investiga l-proġett tal-bini tal-Isptar Mater Dei. Asħanajt illi sparpaljaw bl-aktar mod oxxen flus il-poplu b'mod li l-isptar ġi jiswa mhux darba u darbtej u tlieta u ma nafx kemm il-darb iżjed minn kemm kienu proġettaw illi jonfqu għalih. Asħanajt li hemm 200 miljun lira Maltin mela mhux euro, 200 miljun lira Maltin l-ekwivalenti għal 466 miljun euro ta' dak iż-żmien ara kemm kienu jiswew iżjed. Illi meta saret l-investigazzjoni qalu daw sparixxew.